GUAM huma prinċiparjament magħrufa għal mazz magħmulin minn seaweed, algi naturali u ta' kwalità, kif ukoll tafal speċjali u żjud aromatiċi. Dawn jgħinu sabiex ikollok dehra ta' ġilda ħjar, aktar soda u wieqfa, ġilda iktar idratata. Kif ukoll tnaqqis fiċ-ċirkonferenza fejn jiġi applikat il-prodott. Meta tuża l-GUAM mazz ser tara riżultat ċert u immedjat. Għal dawk li jixtiequ trattament effettiv kontra ċellulite f'inqas ħin, il-GUAM sabitilkom is-soluzzjoni. Il-mud-based creams li huma mazz f'verżjoni ta' krema sabiex tikkura ċellulite b'applikazzjoni sempliċi. Tista' tapplika l-krema kuljum billi timmassaġġa sew il-prodott mal-partijiet problematiċi u ara m'hemmx bżonn li tlaħlaħ. GUAM, 30 sena esperjenza fit-trattamenti biex telimina ċellulite.